Prof. Gawċi, l-ħa ta' Ġunju fisser il-pajjiż jieqaf minn stat ta' emerġenza, però fl-istess waqt hawn diversi nies li għadhom imbeżza dwar is-sitwazzjoni, speċjalment meta fl-ewwel ta' Lulju ħajftaħ l-ajruport. X'inhu l-parir tiegħek f'dan ir-rigward? Aħna konna qegħdin naraw li matul dawn il-ġimgħat konna qegħdin f'sitwazzjoni fejn hija stabbli. Allura hemmhekk bdejna bit-tranzizzjoni tagħna fejn bdejna nirrilaxxaw dak il-miżuri li kellna. U bil-mod il-mod rajna li meta tibda tirrilaxxa, is-sitwazzjoni baqgħet propju stabbli. U issa wasalna propju wkoll il-waqt li nibdew nirrilaxxaw mill-travel ban li kellna fejn issa propju kif qed tajjeb fl-ewwel ta' Lulju jibda jkollna l-ewwel nies li u anka bħala turizmu. Din hija sitwazzjoni fejn aħna bqajna għaddejjin u xorta importanti li nibqgħu nżommu l-mezzi ta' mitigazzjoni għaliex il-mezzi ta' mitigazzjoni distancing ta' fejn hemm u anka li inti jkun hemm il-ħasil tal-idejn, dawn huwa importanti ħafna li nibqgħu insegwuhom aħna fil-komunità tagħna. Meta aħna bdejna rajna li għalissa ħajkunu dawk il-pajjiżi li huma fl-Ewropa fejn ir-rata ta' trasmissjoni mhijiex għolja ħafna. Infatti taraw li mhux minn kull imkien ħajkunu ġejjin in-nies tajjeb u dawn huwa importanti li aħna nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni. L-appell tagħna huwa dejjem li nżommu l-mezzi ta' mitigazzjoni, mezzi ta' prevenzjoni u dawk in-nies li jħossu kwalinkwa sintomi importanti li jċemplilna fuq il-111 ħalli aħna nittestjaw mill-ewwel. Aħna ħnibqgħu għaddejjin bl-istrateġija tat-testjar u identifikazzjoni tal-każijiet għaliex bekk nafu li rnexxinna nikkontrollawha wkoll. Awment jistaqsi għaliex dawk li ħajġu minn barra mhux se jsirilhom xi test jew kellha jġibu pereżempju ċertifikat biex jikkonfermaw li m'għandhomx il-virus. Xi twieġeb għal din? Mela, meta inti tagħmel it-test, inti tkun qed tara jekk għandekx il-virus propju dak il-ħin. Jiġifieri jekk inti ikollok il-virus jew għadu qed jibda jimmultiplika fil-ġisem u ma jkunx biżżejjed biex joħroġ. Jew inkella propju l-għada tkun ħatiltaqa' mal-virus sakemm tiġi, hemmhekk dan ir-riżultat ma jkunx daqshekk reliable. Allura aħna qegħdin naraw li huwa iktar importanti li jkun hemm mezzi ta' mitigazzjoni biex aħna nistgħu nevitaw il-firxa ta' dal-virus.